Il-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja kkonfermat ir-regolamentazzjoni tal-Parlament Ewropew u l-Kunsill Ewropew li tipproteġi l-budget Ewropew minn użu ħażin minn stati Ewropej li ma jħarsux il-kunċett tas-saltna ta' dritt dan billi dawn l-istess stati ma ttihomx fondi. Dan wara azzjonijiet legali separati quddiem il-Qorti Ewropea fil-konfront ta' din ir-regolamentazzjoni mill-Ungerija u l-Polonja. Lura fl-2020 Malta kienet katalista fid-diskussjonijiet favur din ir-regolamentazzjoni waqt summit tal-Kunsill Ewropew li attenda l-Prim Ministru Robert Abela. Dakinhar il-Polonja u l-Ungerija li għandhom gvernijiet partiti li kienu jew huma msieħba fl-istess familja tal-Partit Nazzjonalista, il-Partit Popolari Ewropew, bdew jgħeddu li jużaw il-vito fuq il-budget Ewropew. Dan b'reazzjoni għal mekkaniżmu sabiex l-istess Unjoni Ewropea twaqqaf il-fondi lil pajjiżi li ma jħarsux lejn is-saltna ta' dritt. Madankollu dakinhar intlaħaq ftehim u l-mexxejja Ewropej qablu fuq il-ftehim għall-Baġit Ewropew u l-Fond tal-Kupru Ewropew. Fis-sentenza tagħha l-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja sostniet li l-ħarsien tal-valuri Ewropej hija kundizzjoni sabiex kull stat igawdi mid-drittijiet kollha tiegħu bħala stat membru Ewropew. The full court hereby dismisses the action. The court orders Hungary to bear its own costs and to pay the costs incurred by the European Parliament and the Council of the European Union. Fid-dawl ta' din is-sentenza mill-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja, issa l-Parlament qed jistenna li l-Kummissjoni Ewropea tapplika dan il-mekkaniżmu b'ħeffa.